niftakruhom numru ta' snin ilu r-riklami f'pajjiżna jgħidu imma żgur emerġenza. Kienu riklami li mlew pajjiż jappellaw lil pubbliku biex dak li jkun ma jmurx jiġri fl-isptarijiet għal xejn. Iżda biex il-pubbliku ma jagħmilx hekk, jeħtieġ li jkollu servizz ta' kura primarja b'saħħtu. Għalhekk fit-tieni edizzjoni tal-programm Qribek inżilna f'diversi rħula nistħarġu x'qed isir fil-kura primarja kemm huwa sodisfaċenti u anke l-pjanijiet għaż-żmien li ġej. Għandna 10 health centers bħalissa ma' Malta u għandna ieħor Għawdex, jiġifieri 9 Malta wieħed Għawdex. Ikun hemm maintenance kontinwa dejjin u dak huwa investiment qawwi. L-istatistika tgħidilna illi bewtu ieħor jiġu bejn miljun u miljun u nofs pazjenti fil-klinika tagħna, fil-kliniks tagħna, fil-health centers tagħna. Issa, ovvjament, la rajna dawn l-ammonti kollha jiżdiedu sena wara sena, aħna ħadna l-opportunità li nibdew naħsbu affarijiet fejn ċertu servizzi li nataw fil-health centers tagħna, fil-ċentra tas-saħħa tagħna, inġibuhom anzi aktar fil-komunità li huma fil-bereġ. Għandna bħalissa għandna 65 berġa bejn Malta u Għawdex. Anke jekk kien hemm snin fejn il-kura primarja ngħatat il-ġenb, l-esperti jitkellmu jaqblu dwar il-vantaġġi kbar li toffri. Vantaġġi kbar li tmur fil-kura primarja, ġifieri fil-health centers minflok ma tmur dritt ġol isptar. Għandek ukoll il-fatt li aħna nagħtu servizzi għandna il fuq minn 50 servizz ġol primary health care kollha, ġifieri servizzi huma kullimkien, huma aċċessibbli kullimkien, huma b'appuntament, ġifieri tiġi tingħata appuntament li fi żmien qasir tinqeda. Jingħad li kura tas-saħħa primarja b'saħħitha toqgħod fuq 4 pilastri. Kura primarja b'saħħitha. Mela, di toqgħod fuq 4 pilastri. Ġifieri għandek il-prevenzjoni, għandek il-promozzjoni, għandek l-edukazzjoni u għandek il-kura. Mela, prevenzjoni, it-tabib, il-nurse, plus il-professjonisti kollha jagħtu prevenzjoni għal ċertu mard huwa importanti bħal mard tal-qalb, bħal pressjoni, bħal xjaħan fid-demm, bħal diabete. Tieni ħaġa għandek promozzjoni li tmur ħolqa mal-prevenzjoni. Kien għandek promozzjoni tas-saħħa, fil aħna nagħmlu promozzjoni li nagħtu l-health is-saħħa lill-pazjent. L-istess nies tad-dipartiment tagħna, l-istess staff, ġifieri tobba nurses u kulħadd, jagħti promozzjoni fejn inti tista' tnaqqas il-pis pereżempju. It-tielet ħaġa għandna l-edukazzjoni. Mela l-edukazzjoni l-istess nies ħarġu jedukaw lill-poplu tagħna, lill-ċittadin tagħna, jedukawh fuq il-mart tiegħu, jedukawh kif għandu jagħmel biex inaqqas pereżempju il-tipjib x'għandu jiekol. Aħna nagħtu kura wkoll, jiġifieri ċertu mart nagħtuh kura min-naħa tagħna, min-naħa tat-tobba, naħa tal-infermiera tagħna. Dan kollu jinżel fl-imbut fejn inti għandek gatekeeper, jiġifieri aħna il-ċentru tas-saħħa tagħna, il-kura primarja, tagħmel gatekeeping li tnaqqas in-nies li jmorru fil-kura sekundarja. Fl-aħħar snin, il-Gvern ħadem biex dan id-diskors ma jibqax teorija. Għalhekk investa f'bosta proġetti ġodda u f'aktar servizzi. Għedin niftħu ċentru ta' saħħa ġodda, per esempio Harkirkop li ftaħnieħ issa madwar l-ġimgħat ilu, fej qegħdin madwar 300 ruħ jieħdu servizz kuljum minn ġdan iċ-ċentru. Din l-aħħar sena ngħatat spinta qawwija biex nikkonkludu dak li kien diġà beda pereżempju Harkirkop fej qegħdin aħna llum il-Kirkop Health Center huwa wieħed minn dawn l-investimenti li ġie konkluż issa ftit ġranet ilu li inawgurajni. Għamilna refurbishments qawwijin ukoll ġol health centers kollha tajnihom
modernization, sar refurbishment ġol Mosta, sar refurbishment ġol Rabat. Għal ħafna snin, mhux tal-li ma kienx hemm investiment ta' gvernijiet preċedenti fil-kura primarja, tal-li tnaqsu servizzi. Però f'soċjetà li dejjem titlob iżjed, mhux lakemm tiddeċidi li tmur għal proġett u mhux għal ieħor, għalhekk staqsejna dwar kif jittieħdu d-deċiżjonijiet. Il-proġetti jiġu deċiżi fuq statistika, bbażati fuq statistika. Inti tkun qed taħares lejn statistika u tara pereżempju ħannieħdu l-podiatry, pereżempju podiatry nafu li lejn naħa taż-Żurriq għandna numru sostanzjali ta' pazjenti li jkollhom ċertu etajiet li jagħmlu użu minn dan is-servizz. Allura tkun qed inħass il-ħtieġa biex is-servizz jitwessa iktar. Ukoll hemm il-ħsibijiet li fil-futur induru l-ħinijiet li niftħu fihom, ma nibqgħux niftħu pereżempju filgħodu sa satej, però naraw nistgħux u ġiġa bdejna f'ġo ċertu servizzi, nagħmlu servizzi fil-għaxi għall-offsinarijiet ukoll biex dak li jkun ma jkollux bil-fors jieħu l-lif biex jiġi għal servizz. U servizzi hemm bil-gżud. Fil-fatt, iċ-ċentri tas-saħħa mhux biss qed ikollhom dera isbaħ jew saħansitra jinfetħu ġodda, iżda qed jiżdiedu s-servizzi wkoll. Dak li kien jingħata fl-isptar issa qed isir fil-qalba tal-komunità. Spiċċa żmien li ssib biss tabib u ners. Għamilna sistema ta' outreach clinics. Mela din hija sistema fejn għandek servizz inti ġol isptar, li huwa ġol isptar propja. Inġibuh ġol ċentru tas-saħħa tagħna fil-komunità tagħna, inġibu l-konsulenti mill-isptar u nagħmlu konsulenti tagħna stess, ġifieri biex jagħtu dan is-servizz lill-poplu tagħna. L-X-rays għamilna digital X-rays. Li tfisser li flok naqogħdu naraw l-X-ray bħal konna qabel fuq il-tertuqa, konna naraw illum jidħol fuq il-computer, nista' jaraħ minn ġol Mater Dei stess dawn l-X-rays, allura it-tabib jista' jikkomunika ma' Mater Dei, jikkomunika mal-konsulenti tagħna bħal ortopedija, ġifieri, u jkun jista' jagħti parir il-konsulent x'għandu jagħmel. It-tieni ħaġa għandna għandna l-screening unit, li huwa servizzi ġodda wkoll. Screening unit għandek il-screening tal-colorectal screening tas-sider tal-utru. Għandna servizzi bħal podiatrija, bħal speech and language, bħal fizjoterapija, l-oftalmoloġija, id-diabete, għat imma tispiċċa qatt. Flimkien max-ċentri tas-saħħa qed isir investiment fil-bereġġ, hawn tispikka l-kooperazzjoni mal-kunsilli lokali. Dal-aħħar ukoll kien hemm refurbishment estensiv kemm minnaħa mill-berġa ta' Ħażebuġ u anke minn ta' Xewkija. U allura dana it-tisbieħ u anke l-prattiċità jgħinu wkoll biex nagħtu servizzi iżjed aħjar. Dwar l-esperjenza tal-bereġġ titkellem is-Sindku ta' Ħażebuġ. Naħseb importanti l-ewwel nitilqu mill-punt li inutli jkollok berġa jekk din il-berġa ma tkunx qed tilħaq l-aspettattiv tar-resident. Din il-berġa kienet ilha topera għal diversi snin, però kienet ilha wisq ċana li jkollha rinnovazzjoni u faċilitajiet oħrajn. Kien propju għalhekk li bdejna d-diskussjonijiet tagħna mal-Ministeru tas-Saħħa kif ukoll mad-Dipartiment tal-Kura Primarja għas-Saħħa biex naraw li din il-berġa trid tiġi rinnovata. Illum qed naraw berġa rinnovata u mhux biss, imma qegħdin jingħataw ukoll servizzi ġodda. Fejn qed naraw residenti qed jiġu moqdija bl-aħjar mod possibbli u qed jingħataw ukoll faċilitajiet iktar effiċjenti. B'di l-aċċessibilità tista' tgħid li inti jekk persuna għandha tifel jew tifla u ġiet il-berġa għas-servizz, tista' tibqa' sejra bihom l-iskola jew toħroġhom waqt il-break it-tfal jew jiġu wara l-iskola wkoll, allura jistgħu jitqasmu l-appuntamenti biex dawn ma jitilfux ħin.
Għandek ukoll anke nies tax-xogħol għax daħna jekk wieħed jitlob li forsi jiżjed prattika għalih jew għaliha li jirċievu servizz minn xi lokalità oħra. Aħna nippruvaw naqduhom dawn u allura dejjem inti għandek nies li jisom mhux qed jaħlu ħin, qed jiġu għas-servizz tagħna, nippruvaw kemm jista' jkun nakkomodawhom fil-ħin ħalli jkun l-inqas impatt fuq il-ħajja tagħhom għax dik hija bżonn juża wkoll. L-impossibbli ma jagħmlu ħadd, imma fejn nistgħu nippruvaw naqduhom ħafna minn dan l-aspett aħna l-pubbliku. Jiena naħseb punt pożittiv ħafna minn dan hu li issa residenti m'għandhomx għalfejn joħorġu barra l-lokalità biex jinqdew u jmorru ċ-ċentri ngħidu aħna bħal pereżempju taħal Qormi jew tal-Furjana kif kienu jagħmlu qabel. Imma llum qed inkomdi fir-raħal tagħhom u jistgħu faċilment jmorru u jużaw dawn is-servizzi. Nista' ngħidlek li kooperazzjoni tajba ħafna naħseb il-karba tagħna kemm tagħna mhux tal-kunsill lokali biss imma tar-residenti stess kienet dejjem waħda li konna berġa li sofi daw is-servizzi. Naħseb illum li qed jaraw li x-xogħol twetta u xogħol sar u jaturija ċara li daw japprezzaw għax il-feedback li qed nirċievu mir-residenti huwa wieħed kbir. Aħna il-Kunsilli Lokali nqisuhom bħala partners tagħna mhux biss biex jagħmlu affarijiet li huma tradizzjonalment magħrufin għalihom imma anke f'qasam tas-saħħa. ċentru tas-saħħa ta' Ħalkirkop l-ewwel ħaġa huwa ta' onur għalina bħala koppejn li isem Ħalkirkop kompla jikber u hekk komplejna nagħtu promozzjoni lil dan il-raħal tagħna. Diment li kien hemm irrieda mbagħad ħarġu tenders minn ta' Konsill Żgur tajna l-kontribut tagħna sabiex kien hemm l-arranġamenti kollha possibbli. Smajna ħafna biċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħalkirkop u bir-raġun. U għal-ewwel ċentru tas-saħħa ġdid li nfetaħ f'dawn l-aħħar 30 sena u għalhekk kien xieraq li qribek iżuru wkoll. Xi ħaġa pożittiva għax kif taħna l-bibien mill-ewwel kellna konkurrenza sajba min-nies, ġifieri kemm dawk li kellhom appuntament u li tħassrilhom mill-Furjana u ġie trasferita hawnhekk, ġifieri kellhom appuntament u ġewwa. Dawk li kellhom appuntamenti bħala kontinwazzjoni tal-kura tagħhom tad-diabete, dawk ġew hawnhekk ukoll. U anke kien hemm dawk li ngħidulhom il-walking cases fejn inti m'għandekx għalfejn tagħmel appuntament imma tiġi għal servizz pereżempju bħal tat-tabib jew tan-ners. Naħseb in-nies laqgħu il-fatt li għandhom ċentru ġdid fil-viċin inqas kariġġ għax is-servizzi li qed nagħtu ħatoħodhom hawn fil-qrib u m'għandekx għalfejn toqgħod tmur il-Furjana jew Mater Dei. Huwa ħjaru għax m'għandix tul. Issa ħjaru l-ewwel biċċa xhum naqgħodx nirkeb tal-linja. Li huwa viċin, tifhem? Ma bdejt nibża li mhux ħajkun fejn tipparkja ma sibt. Iktar qribu, għax il-Furjana konna nqogħdu nipparkjaw il-park and drive. Inta sibt tipparkju hawnhekk viċin, malaj tasal. Dejjem aħjaru. Għax law net problema ta' traqaw, ta' parking u hekk speċi iżjed dan. U jien nista' niġib il-mixi, jiġifieri ħafna ħjaru. Tajjeb, għax nifrankaw it-trafik, għax għal-Furjana nsibu t-trafik, u għawek malaj wasanna. U ma sibniex ħafna nisaw. Ir-rispons tan-nies tal-madwar huwa inkredibbli fis-sens inti dik il-ħaġa li biex tieħu test tad-dem ma dikx trid tmur il-Furjana u tista' tinqeda awtomatikament ġewwa Ħalkirkop huwa inkredibbli li r-rispons huwa kbir u inti diment li qed tolqot verament il-punt tas-saħħa li naħseb hija l-iktar ħaġa fundamentali tal-bniedem li inti tattakka li inti ħaddih il-kura s-saħħa tiegħu huwa inkredibbli u għalhekk bħala kunsill il-problemi li dan l-iżvilupp ġab miegħu qed nimxu l-qudiem mal-gvern u mal-entitajiet konċernati sabiex insolvuhom waħda minnhom hija l-parkeġġ. Nibqgħu nagħmlu pressjoni tagħna sabiex dan l-inkonvenjent inneħħuh u verament dan il-proġett ikun wieħed siwi għal kulħadd.
Iżda jekk xi ħadd jaħseb li l-gvern se jieqaf maħal Kirkop qed jarralu. Hemm pjanijiet akbar fi żmien li ġej. Issa għandna proġetti wkoll għall-futur, għandna investimenti kbar fil-Pawla Hub, Regional Hub ta' Raħal ġdid li se nibdew naħdmu fuq dal-waqt. Għandna l-Gżira Health Center li se tibda r-refurbishment tagħha ukoll għal-bidu tas-sena d-dieħla huwa refurbishment qawwi ħafna. Il-Health Center il-ġdid Tawdex li se jagħtu ukoll se jidħol fis-seħħ ukoll is-sena d-dieħla, ċifri dawn irid ikun hemm preparamenti kbar u jibdew isiru l-investimenti kollha minn qabel. Qegħdin ukoll ninvestu ħafna ġol community clinics dak li nafuhom bħala Berreġġ. Da qed nimmodernizzawhom, qegħdin nirranġawhom, ftaħna l-Xewkija Berġa dis-sena. Komunità ħadd Gawdi, sistema ta' kura holistika lejn il-ċittadin tagħna fil-komunità tiegħu. Jiġifieri, fġadna flok toqgħod tmur ġol isptarijiet, inti sa tiġi fil-komunità tiegħek u tinqeda fil-komunità tiegħek. Mela, ovvjament sa jaqsu dawn li għajdulhom aħna waiting times. Inti għandek xi fil-komunità li toqgħod tmur tistenna għal tul ta' żmien biex tkollok appuntament ħajqsu dawn l-affarijiet. It-tieni ħajonqos id-dewmien li tistenna, id-dewmien għat-tabib pereżempju, id-dewmien li tieħu ċertu servizzi. Sa tnaqqas l-iskariġġ. Pazjenti li huma anzjani, pazjenti ta' ċertu età, skariġ li jmorru ġo Mater Dei. Investimenti huma varji ma fil-health centers u dawk huma investimenti kbar li jidħlu miljuni kbar fihom u mbagħad hemm investimenti fuq il-community clinics. Ġifieri se jkollna fuq żewġ binari kemm min-naħa tal-health centers, il-health center Tawdex, il-health center tal-Gżira se jkollu mega refurbishment ta' kważi se jilħaq il-miljun u iktar euro ġifiri fej se ndaħlu il-lift illum il-ġurnata m'hemmx lift ġo il-health center. Allura barra li se nagħmlu l-investiment qegħdin ukoll nantiċipaw li dawk il-pazjenti li llum minħabba problemi li ma jitilgħux tarraġġ, allura qegħdin iżuru health centers oħra se jmorru ġo din il-health center, se jerġgħu jmorru health center tagħhom. Ġifieri l-isparijiet huma importanti, imma li żied importanti huwa li jkollok il-kura fil-komunità. Għax ħafna mill-kura inti ħadd toħod hemmhekk. L-isptar ħadd tmur biss meta verament għandek bżonn. L-isfidi huma li tipprova tlaħħaq ma' kull imkien fl-istess ħin. Għaliex qed ngħidlek, għaliex il-ħtiġijiet ma jkunux ġo post wieħed biss, ikunu ġo ħafna postijiet. Allura inti iktar ma n-nies jaraw l-affarijiet qegħdin isiru aħjar, id-domanda aktar tikber. Allura ma tkun tixtieq tgħid lil ħadd mhux issa immada, qed tifhem ġifieri, allura b'mod kawtel u b'mod ippjanat sal-aħħar dettall, inkunu rridu naqdu lil kulħadd kemm jista' jkun. U bl-impenn ta' iktar proġetti fil-qasam tas-saħħa, wasalna fit-tmiem it-tieni edizzjoni tal-programm Qribek. Il-ġimgħa d-dieħla il-programm se jkun kemm xejn differenti, se jkollna iżjed minn tema waħda, però dwar dan u aktar tkunu tafu nhar il-ħadd li ġej. Sa dan it-tant nawguralkom ġimgħa mill-aqwa. Tisliet.